persuna b'ħafna enerġija, b'ħafna entużjażmu, b'ħafna mħabba, b'ħafna dedikazzjoni fil-familja tagħha, fis-soċjetà. Persuna li temmen valuri u taħdem tistinka għalihom b'sinċerità, b'imħabba, dedikazzjoni. U dak li jagħmel il-bniedem sabiħ. Hekk kienet deskritta Sandra Shields meta l-4 filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' Ħattart hija ngħatat l-aħħar tislima wara li aktar kmieni din il-ġimgħa tilfet il-battalja tagħha kontra l-kanċer. Sandra kienet impjegata ta' Net Television fid-Dipartiment ta' Reklamar għal dawn l-aħħar 6 snin. Hija tibqa' mfakra għal karattru ferrieħi li kellha għalkemm kienet dedikata f'xogħolha. Tibqa' magħrufa wkoll għall imħabba kbira li kellha lejn il-Partit Nazzjonalista u għall-ħidma bla waqfin li kienet tagħmel f'Net Television. Fil-preżenza tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u Martu Mary, il-kappellan Dun Joe Grech irringrazzja lil Mulej għas-sabiħ kollu li kellha Sandra għal dak li kienet għall-familja tagħha, għall-ħbieb u għall-kollegi tagħha. Preżenti sabiex jagħtu l-aħħar tislima lil Sandra Shields kien hemm is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, il-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Agius u Robert Arrigo, diversi deputati u kandidati f'isem il-Partit Nazzjonalista, kif ukoll kollegi u ħbieb tagħha f'Net Television, Net FM, il-Gazzett In-Nazzjon u l-Mument u mit-tim tekniku tal-istazzjonijiet ta' Media.Link Communications.